Amanda Farrugia kellha biss 22 sena meta jingħatat l-aħbar li ħakmita il-marda tal-kanċer. Ta' żewġ titfal żgħar li bħal ħafna li jiffaċċjaw din il-marda l-ewwel darba ma kienx taf x'laqata u għal xiex kienet dieħla. Inqas minn sentejn wara li fieqet reġa' ħakim għall-kanċer mill-ġdid u din id-darba kellha bil-fors tħalli warajha żewġ uliedha żgħar biex tagħmel trapjant fl-Ingilterra. Fortunatament l-operazzjoni kienet suċċess u rnexxilha terġa' telep il-marda u tibni ħajjitha mill-ġdid mal-familja tagħha. Minkejja dan kollox inbidel meta testijiet li għamlet wara li ħassitha ma tiflaħx waslu għall-aħbar kera li l-kanċer reġa' tfaċċa għat-tielet darba. Din id-darba l-kimoterapija ma bdietx taħdem fuqha u kellha terġa' tmur l-Ingilterra għal trapjant ieħor. Minn 4 xhur kif kien maħsub spiċċat qatta fil-kapital Ingliża 9 xhur sħaħ. Tifla tibki ma nafx ħanamel ma nafx ħanamel. Tilgħu għajjed tal-alfti, tilgħu ninżel. Tista' timmaġina dak il-nhar li tlaqt. X'dolur ħassejta kienu. Amanda qalet li hi dejjem daħlet f'moħħha li ridet tibqa' tissielet għal ħajjitha u għal uliedha. Dejjem daħħal f'moħħi le tim nix ħammut. Qed jinraw qed irrid nibqa' ngħix għal uliedi. Sakemm jien inkun lesta. Qatt ma rrid tinħalli tfal warajja. Kelli biża' u ġġiliet tal-biża' kif stajt. Imma rnexxieli. Finally. Irrakkontatilna kif meta għalqet żmienha żarwa binta u t-tzijiet tagħha, tant li kienet donna ħolma. Emozjonata qaltilna kif uliedha kienu jistaqsuha kuljum jekk hux ġejja lura, bil-biża' li kienet qed taħbi xi ħaġa minnhom. Kif inżilt l-airport u rajt it-tfal damnaqhom hekk miegħed imma vera qed noħlom f'ħolma qiegħda jew vera qiegħda Malta isek. Tant xtaqt ninżel u li rnexxiet li għat-tielet darba li imma di ħolma f'kollox. Fil-waqt li qaltilna li issa ħilsa mill-kanċer appellat għad-donazzjonijiet lil Putinu Cares fil-ġimgħa l-kbira. Spjegatilna li l-għajnuna minn din l-organizzazzjoni li ħadet ħsieb l-akkomodazzjoni tagħha fl-Ingilterra f'dawn ix-xhur kollha u fi żjed minn okkażjoni waħda kienet nofs il-fejqan tagħha u llum tqisha bħala familja oħra għaliha. Imnalla kienu Puttinu. Għaxejt li inti dawk id-9 xhur kif ħajrnexxielek tiġġieled kollox. Fejn toqgħod biex tiekol, biex tikkomunika mal-familja ta' Malta, trattament, kollox.